Wales xejn, Ingilterra 3. Qed tara sur Southgate meta tilab il-players li għandek tilab kif jiġu riżultati. Illum rajna wirja kompletament opposta għal dik li rajna kontra l-Amerikani, fejn illum tista' tgħid li l-Ingliżi kienu l-ħin kollu fuq l-avversari. Fl-ewwel taqsim ma verament kienu nqas il-gowl imma mbagħad nistgħu ngħidu hekk li f'temp ta' 68 sekonda bejn wieħed u ieħor il-rebħa Ingliża ġiet assigurata minn plejer li minn żewġ plejers anzi illi jien personali kont qiegħed ngħajjad li kien hemm bżonn li jibdew Marcus Rashford u Foden. U fil-fatt l-attakkant tal-United skurja 2 u ta' l-assist ukoll għal gowl ta' Foden illi prattikament għal u diskors f'kemm li ngħidilkom. Jiena personali naħseb illi d-dmirna qdejnieh u qdejnieh tajjeb ukoll. Formazzjoni kif bdiet, naħseb li bdiet kif suppost, forsi kien għaxettiku fuq Henderson, imma naħseb li Henderson ovvjament intu mbagħad rid tiddefendi. Għalhekk għanqas kellek il-Rice u l-Hendo u mbagħad Bellingham li seta anke wkoll forsi avanza ftit biss. Naħseb li kien il-line-up ideali. U bdejna naraw diversi players li daħlu bħal Wilson, bħal Alexander Arnold, bħal Grealish, illi fil-fema tiegħi ukoll għandu sem f'dan it-tim u però mbagħad sal-logħba kif taqbattejt. L-interess kien ġanti fil għaliex riżultat kien diġà assigurat. Well done England ovvjament kien il-minimu li stajna nġibu llum illi nirbħu l-grupp. Valderi ma neżaltawx irwieħna għal iskurjajna 9 goals fi 3 lobiet. Li bes għadu ġej nhar il-ħadd issa imisna mas-Senegal illi huwa tim fiżikament b'saħħtu li kapaċi wkoll itina il-problemi. Għaldaqstant issa huwa importanti anki għal sewa lina s-supporters li ma neżaltawx irwieħna imma inżommu saqajna mal-art. Issa fuq kollox għal coach illi jaraf min huma l-players illi għandhom jibdew u jagħtihom il-fiduċja totali. U llum fil-fema tiegħi kienet il-konferma illi Rashford għandu jibda. Foden għandu jibda. Naf li forsi ċertu simpatiji lejn players oħrajn, imma naħseb bħalissa daw it-tnejn irdu jibdew bil-fors. Kane nisperaw li jkun fully fit, illa għaliex issa jiġi bżonnu wkoll għax tajb li ngħidu li skurjajna 9 goals. Imma Harry Kane għadu ma skurjax wieħed illi huwa sinjal tajjeb ukoll li għall-inqas hemm min qed jiskurja jekk il-plejer prinċipali mhux qed jaqdi xogħlu. U hekk issa tibda l-mixja tagħna lejn knockouts. Irridu nżommu moħħna hemm u naraw se jiġri nara diversi kummenti dirjun l-iktar pandit underrated tal-pajjiż bil-mod. Dirjun, bil-mod. Jaħna nikkummentaw mill-ftit li nistgħu ukoll. Jiġifieri Andrea Kirkop naqblu miegħek fuq Marcus Rashford ifhimni. Il-ground qed juri min huma l-players li għandhom jilagħbu u min le. Ħanejdu hekk, jiġifieri ekku appuntu importanti nerġa' ntenni
illi inżommu bejn wieħed u ieħor dan it-tim. Issa, kumment żejr ħanaraw naqas jiġri fil-kumplament tal-gruppi bejn għada u s-sibt jista' jkun se jkollna xi sorpriżi, biss appart is-Senegal rridu naraw naqa' timijiet bħal Franza s-ser jagħmlu bħal l-Arġentina s-ser jagħmlu li hemm ir-riskju wkoll illi jkunu fin-naħa tagħna tal-polza. Jiġifieri naħseb l-iktar għadma jibsa li hemm fil-walkthrough tagħna issa hija Franza li potenzjalment nistgħu nsibuhom ma' wiċċna fil-kwarti tal-finali u nkun onest ma tantx qed nara iżjed minn hemm jiena għaliex Franza u l-iktar tim nikkonvinċini, ma issa naraw bil-mod ħsibna fis-Senegal u naraw x'ser jiġri minn hemm. Jiena issa ser naqaf hawnhekk, infakkarkom illi minn ftit ieħor dan il-video ser ikun ukoll disponibbli fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna ta' YouTube fejn hemmhekk ukoll hemm diversi kontenut fosthom il-kummenti li għadda Mark Xkembri fuq is-sitwazzjoni attwali tal-Juventus għal daqstant tinsewx tidħlu hemm tafsu subscribe ħalli ma titilfu xejn minn dak kollu li bħala kamra sportiva qegħdin noħorġu minn b'mod regolari. Is-sibt jirritorna l-programm Żona Mondjali ma' Wayne Mikallef u mbagħad li terġgħu tarawni jilħad fil-għaxija wara l-logħba Ingilterra-Senegal. Mill-bqija għalissa m'għandix xi ngħid iżjed, grazzi tal-li segwejtuna il-lejl it-tajjeb u ħudu ħsieb.